Kelma waħda. Il-gvern seraqna u issa rridu nsemmaw leħinna biex nieħdu lura dak li utana. Kienet din ir-reazzjoni komuni li tawna n-nies li kienu preżenti l-ħadd fil-belt għal protesta nazzjonali organizzata mill-Partit Nazzjonalista fejn ħafna esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li l-gvern ilu snin itajjar miljuni kbar fid-dil ta' Vitis u Stewart. Fl-istess waqt ħalla l-isptar Mater Dei f'telqa rajna swali fullati u nies bla privatezza ta' xejn. Nesa kompletament l-isptar Monte Carmeli, ħalla pazjenti mingħajr mediċini bażiċi u injora talbiet li qed jagħmlu t-tobba l-infermieri u professjonisti mediċi oħrajn. Qabel bdiet id-dimostrazzjoni tal-ħadd, Net News saqsa lin-nies preżenti għaliex ħassewhom li kellhom jingħaqdu mas-sejħa tal-Partit Nazzjonalista. Fuq il-korruzzjoni u s-ser li ser inna l-gvern. L-isptarijiet kollox hu. Sarhom mill-buttijaj, ta' wliedi, tal-familji tagħna, tagħkom, ta' kulħadd. Ġejna nipprotestaw biex neħdu dak li huwa tagħna lura hu. Ovvjament l-isptarijiet nispera li ħanaħduhom u jklaru iktar il-flus dak 300 miljun li hemm li ħadunna dal-briganti ġifieri u għalina u għal-liedna u għal-liedna speċjalment. Inti ma stax tapprofitta ruħek mill-poplu għax dan kollu għandek maġġoranza konsiderevoli ġifieri. In-nies jridu jirrealizzaw li inti qiegħed fil-gvern biex tigverna kif suppost sewwa. Aħna 10 snin ilu biddilna il-partit ġifieri bħala poplu u kemm raġunijiet għalfejn jinbidel ġifieri. U dawk ir-raġunijiet mhux talli jirreputaw ruhom, talli saru ħafna iktar. Nipprotestaw biex forsi nieħdu xi ħaġa lura milli għamlu. Bħal ħafna nies li hawn nsemma' leħni speċa dal-gvern ruħ li speċa aħna maħniex ignoranti nafu x'inhu jagħmel dal-gvern u speċa nixtiequ nieħdu azzjoni kontrih. Jien naf x'kuxjenza għandhom dawn in-nies. Għax ma jistax ikun li jkollok kuxjenza meta taf li sraq dak in-nies, dak il-flus kollha. Hemm l-isptarijiet bħalissa fullati ma sar l-ebda investiment ta' xejn u dawk il-flus qegħdin mormijin. Li ġara l-pajjiż ma tantx huma affarijiet sbieħ biex nerġgħu nġibu l-isptarijiet lura grazzi għall-Partit Nazzjonalista u biex jerġa' jġibilna l-flus lura li sar inna mit-taxxi tagħna x'kulħadd imur għax-xogħol. Aħna dawk li rridu. Saqsejna wkoll in-nies kif iħarsu lejn it-tmexxija preżenti ta' Roberta Bela. Fejn taħseb li qed jonqos Roberta Bela? Kollox. Għax m'hemmx ħaġa li ma tistax mhux qiegħed imċappas. Ma naħsibx li l-pajjiż għaddej fuq ir-rubini. Ġifieri dan kulħadd jaf, kulħadd qed imisbideħ, kulħadd imur jixtri. Dan qed jagħmel kontinwazzjoni ta' qablu. Dik il-biċċa tax-xogħol u aħna fin-nofs. Il-protesta tal-ħadd kellha tema int jixraqlek aħjar u matul l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella lill Prim Ministru sabiex jiftaħ kawża kontra Stewart ħalli l-poplu jieħu lura l-flus misruqa mid-dil tal-isptarijiet.